Hemm bżonn inġiniera internazzjonali li huma esperti u li għandhom l-esperjenza f'dan is-settur biex ikunu jistgħu jsolvu il-problema tal-infrastruttura relatata mas-settur tas-saħħa u mhux persuni bla esperjenza jew persuni mill-qalba tal-Partit Laburista. Hekk sostniet l-Assoċjazzjoni Medika Maltija fi stqarrija fejn spjegat li reazzjoni tal-Ministru tas-Saħħa kkonfermat dak li kienet qed tissuspetta l-mam li l-Ministru Abela qed jipprova iweħħel fil-professjonisti għan-nuqqas li hemm fis-settur tas-saħħa. Minflok jaċċetta l-fatt li l-poplu qed ibati għan-nuqqasijiet tal-ftit li pruvaw jigwadanjaw minn fuq dar il-poplu. Il-mam esprimiet ukoll sens ta' sorpriża għal fatt li l-Ministru Abela ippubblika 18 il-punt li hemm bżonn jiġu implementati fis-settur tas-saħħa, stqarrija pubblika illi kompromettiet id-diskussjoni. Waqt li t-tobba qed jirrikonoxxu dawn it-18 il-punt huma spjegaw ukoll li dawn il-punti kienu ppreżentati lill-assoċjazzjoni meta kien tartu wisq. Propju 15 minuta biss qabel ma ġew preżentati lil ħaddiema tal-isptar. Barra minn hekk il-mamma għandha l-impressjoni li dawn il-punti kienu miktuba minn persuni qrib tal-Partit Laburista li għandhom l-interess partiġjan fuq quddiem u mhux l-interess tal-poplu. Il-mam komplet issostni li l-unika proposti li jistgħu jitwettqu huma l-proposti dwar l-emerġenza. Però dawn ukoll hemm bżonn li jkunu riveduti qabel jiġu implementati. Madankollu sostnew it-tobba huwa ċar li l-Ministru Abela mhux infurmat b'dak li qiegħed jiġri verament fl-isptar. It-tobba insistew li l-ebda juni li għandha f'qalba l-interess tal-poplu miser taċċetta din l-attitudni min-naħa tal-gvern u għalhekk il-mammet tittama li fil-futur issir dialogu pożittiv fejn id-diskussjoni twassal għal deċiżjonijiet maturi.